4 minuti u t-tim ta' Rabazziet il-Vantaġġ. Kien hemm cross fil-kaxxa der dan il-cross mingħajr periklu iżda żewġ difensuri Kevin Gambino u Frances Vella tfixklu f'xuxin daħal Rodri Kaxa plejer dejjem mat-tim. L-ewwel mistoqsija tiegħi x'sar minnu Rodri Kaxa? X'sar minnu mill-lat ta' futbol naturalment issa waqaft mill-element kompetittiv. Però għajt xorta waħda nsegu l-futbol, kemm il-gazzetti, kemm il-televizjoni. Kolli ngħid naqasti tanka rara ħafna tnersaq lejn grounds. Ġifieri fejn qabel konna kważi nordu nqumu hemm, illum il-ġurnata naqqasna ftit. Però għajt xorta waħda ninvolvi ruħi flobit tal-5-a-side biex nżomm ruħi iktar fit. Minn fejn bdejt il-futbol, Rodrik inti, u minn ħajrek? Ifimni, bdejna jien fi żmieni ma lħaqx in-nurseries kif inhuma. Fil-fatt, kważi il-futbol beda miegħi b'mod naturali, komplejt insaħħu biex ngħidlek id-dar l-iktar maħuti, aħna dejn 4 subien. Għal ovvjament il-futbol kważi su kien priority għalina. Konna nagħmlu ħafna, nilabu ħafna id-dar fil-bitħa u anke fil-kuratur tad-dar. U l-ħaqt ukoll dik li nsejħa lejn il-kultura tat-triq, it-tfal tat-triq il-ħaqthom ftit ukoll. Kien hemm inqas karozzi minnhem minnhom u niftakar konna nagħmlu speċjalment fis-sajf, konna ninġobru l-gajiet tat-triq u dejjem bil-futbol, dejjem futbol bil-futbol. X'taħseb li l-partitarji jew in-nies dak iż-żmien kienu jsegwu l-futbol fl-era li konta tilab inti, x'taħseb li jiftakruk l-iktar jew l-episodji li jiftakruk l-iktar? Naħseb l-episodji jiftakruni l-iktar. Jien naħseb iktar milli episodji, iktar naħseb jiena l-lejalta li kelli lejha l-klabb. Jien għamilt 18-il sena mal-klabb. Ġifieri kan kaf l-iktar momenti diffiċli li meta t-tim jaqa' mhux l-ewwel darba kont ngħid mela issa nitlaq jew nieqaf. Imma mbagħad jerġa' jibdili nibqa' ngħid leha dak klabb irid ngħinu u dejjem tajt mill-aħjar li nista' biex it-tim jerġa' jitla' fil-fatt forsi b'sodisfazzjoni ngħid li kull darba li waqgħajt dejjem tlajt mill-ewwel. Meta rbaħtu l-kampjonat kont riserv. X'tiftakar minn dak iż-żmien? Dak kien staġun sabiħ ħafna, l-ewwel net beda sabiħ. Kien l-ewwel kampjonat segwejtu minn supporters. Alla tisma għandek xena mod. Però mbagħad meta tkun hemmhekk, l-ewwel ġejt imsejjaħ l-ewwel darba, kienet sorpriża sabiħa immens. Il-coach Joe Chili dak iż-żmien kien sejjaħ li l-ewwel darba mas-16 fil-logħba ma' l-Omonia Nikosija ta' Ċipru. Ovvjament ma stajtx nissejjaħ f'mument hekk sabiħ. Dak is-staġun kien staġun memorabli għax ħadna t-tazzi kollha ta' dak iż-żmien, ġvillu nuri kollha ta' dak iż-żmien konna ħadnihom. Mbagħad speċi l-coach ippremjani għax fl-aħħar logħba kontra l-Belt kien daħħalni qisu l-aħħar 5 minuti konna tlieta b'xejn minn fuq. Kont qiegħed mat-touch line biex nidħol l-aħħar skulja rbużu raba' gowl. Kelli 19 xi ħaġa. U mbagħad dħalt hemmhekk u nista' nissugura kelli ta' qalqat ma rajtu kbir daqs dakinhar. Ejn qalbu daqsxejn fuq il-ħajja professjonali tiegħek, inti għallim ta' suġġett partikolari li għadek tal-mu tal-ġurnata tal-lum, il-matematika. Huwa suġġett li jew tħobbu jew tħobbuni. Le, huwa suġġett li huwa jiċċallenġja ħafna, huwa challenging subject ħafna. Jiena nagħlem il-Ħamrun, il-Liċew tal-Ħamrun, taħt il-Kulleġġ San George Preka. Li issa l-dawn l-oħor 22 sena. Din hija 22nd year tiegħi bħala għallim hemmhekk. Ġurnata nassumi li waqaf mill-futbol m'intix attiv l-ab mod amministrattiv u laqas bħala coaching forsi ftit iktar ħin għall-familja wkoll. X'għaġa fuq il-familja? L-ewwel net ħafna jgħidu li għax ma taqbadx il-coaching. Il-coaching huwa sabiħ u joġobni, però wisq nibża li personalment jinterferi li mal-ħin. Il-fatt li domt fil-futbol 22-23 sena ħadd li ħafna mill-ħin. T-tfal ovvjament spiċċajt illi konna mal-ħabta nasal id-dar mit-train kun ġar qdin. U l-mara bil-paċenzja kollha ovvjament kienet tieħuh sibhom għalkemm jiena minħabba li jien tiċer għal ċerti ħinijiet, speċjalment vakanzi tas-sajf hekk stajt tinqatta' ħafna ħin magħhom. Però xorta jsuqgħat mu biżejjed. U ovvjament it-tifel qed nibbutaħ ukoll fil-futbol, però ovvjament hija l-għażla tiegħu.
bħal-sijiet ma' n-nersi taħad dingli. U t-tifla ġili u koll, ġili, t-ġi t-lap maħna kultant ikunu namlu xil-loba bajnietna u t-ġi. Għadak, għanġo morru għal-futbol, għaniħdok fl-istagġun 1999-2000, meta kien stagġun diffiċ li għarabat, pero salvajtu l-Space ta' Gozo FC u Zurri. Stagġun partikolari dak? Vera partikolari. L-ewennet, ħafna mill-lobit, ħafna mill-stagġuni ta' rabat, għal xi raġuni konna nagħmlu dejjem il-ħajja diffiċli. Iva, rara ħafna, għaret, ġieli salvajna b'mod, imma fil-maġġoranza ta' każijiet ma tsarfajna dejjem kienu the hard way. Dak kien staġun illi fil-relegation pool stajna kellna tim biżgħir biex insalvaw kmieni. Imma tiddroppi għall-punt l-ewwel hemm, drojiet, ħadd ieħor qed jirbaħ u jifqek. Mbagħad niftakar il- semmejt orajt għawdex, però iż-Żurrieq, dik kien hemm logħba partikolari niftakar fejn sad-90 minuta it-tieni tat-tieni round kienet. Sad-90 minuta konna qegħdin nitilfu 2-1, weġġa' l-goalkeeper taż-Żurrieq, iż-Żurrieq kienu diġà bidlu 3 players, u allura dam jiddewwa. U naturalment ir-referi ta' jidilli xi 7 minuti kienx iktar żejda. U f'dawk is-7 minuti dar kollox, bażikament ġibna draw u fl-aħħar ftit qabel is-sufar tar-referi niftakar skurjajt jien, u sad-dattant iż-Żurrieq kienu daħlu player goalkeeper għax kellu jinqala. U sibt ġie tajjeb fis-sens skurjajt gol tar-rebħa u naħseb kien moment memorabbli ħafna. Kif eżattament waqaft jew biex tgħid li tieqaf minn Marabat biex komplejt il-karriera mbagħad ma' Marsa u Mosta fil-Premier? L-ġara kienet deċiżjoni diffiċli ħafna, però fil-2001 konna waqajna, jinkelli 34 dak iż-żmien, u kien avviċinani l-għol jekkulina kien kox tal-Marsa dak iż-żmien, kien kollega tiegħi fuq ix-xogħol ukoll. Sena qabel kien ġaqal biex immur mal-Marsa, kienu first meta l-Marsa għadu l-lejk, imma jiena għatlu li għatlu Rabat qed Premier u nibqa' Premier ma' Rabat. Meta waqajna raġan għalli, għetlu għorri, għetlu s-sa, naħseb u wasal il-moment, kellimt ma' dirġenti ta' Rabat, fhemtu mis-situazzjoni li ta' 34 wasal iż-żmien li niċċaqla, nkella ma' nagħmilha qatt. Ħadtha bħala challenge għax il-Marsa ikolli nammetti huwa ambjent totalment differenti minn Rabat. Però kien hemm nies li rispettawni ħafna u għamilt staġun tajb ħafna magħha wkoll, fatt salvajna wkoll. Però xorta għażilt illi ma nerġax immur mal-Marsa. Baġġew il-Mosta, għamilt 3 snin mal-Mosta, mitli għu sena Premier, u s-sentej l-oħra fest, sakjem fit-tieni stagġun tlajna Premier, mbagħad qed issa wasal iż-żmien. Kienet tafsa ta' qalb kbira, u kolli nammetti jista' jixed għalija Pawl Żamit li kien kox dak iż-żmien, illi tkejdu bil-kbir, tkejt ħafna, għax Pawlu kien qalli, għalli żwogax verament naf miex xi ħaddej bħalissa li tgħid daqshekk wara 22 sena futbol xi ħaġa li tkun tħobb mhix faċli. Jekk terġa' treġa' l-arloġġ lura, kien hemm xi faul, deċiżjoni, xi kelma li forsi għattal xi plejer jew xi uffiċjal li jispjaċik? Xi deċiżjoni, xi kelma li xi membru tal-kumitat? Ħa ngħid, as such clashes l-ewwel hemm ġew ikun hemm ma kinux daqshekk graf li tgħid tisma'. Le, kważi pjuttost ngħid kien ħares l-ura li l-karriera. Alright, il-plejer dejjem ħares lejn l-unuri u affarijietek. Però naħseb żewġ soddisfazzjoni kbar għandi. One nirringrazzja li laqgħet ma kellin ġiri sieri. U oħra laqgħet ma tkeċċejt fit 22 sena. U dik naħseb żammejt anke bħala eżempju l-fatt li tkun għallim u l-studentijiet. Intelliġentament rġajt issemmejt għaliex kisru l-ek rekord, kisru l-ek rekord Edim Zmir. Inti kon skorja 80 gol, mar-rabat li kien rekord għal-jom għal-dar klab, rekord li baqaw semmuk għalih f-Gloria għal-rabat Ajax, pero inkisir l-ek. Il-ħajja ekki. Le, jena nejt. Il-rekord zedinem biex inkisru. Għattivem u nifra ħafna l-Edim u għal-player li għatandu futur, sfortunatament bħalissa mweġġa, unawgura l-fajqan ta' malaj. Li tista' tgħid huwa dan, il-goals tiegħi 80 goal saru kollha first u Premier. Qatt ma laqt lower divisions.
U labda wieħed ma kien penalti. Penalti su konċi mħobbin tiegħu. Jifforsi xi darba bil-fors f'xi trofi kollok bil-fors, imma kont nobotna tiegħu. Baqa' rekord ieħor sissa li għadu m'ankiżex li huwa l-appearances, għandi 307 appearances bil-flokk iswed u abjad. Ovvjament għadu l-bot dak il-plejer li jista' imma jista' jiġi l-mument li jista' jgħaddi wkoll. Però huwa sodisfazzjoni li tajt daw l-lobit kollha l-klabb. Finalment, minn għajnejk qed nara li għad hemm dik l-imħabba kbira li Rabat. Ħsieb li xi darbatejn fl-amministrazzjoni? Biex niċċajta, l-aħħar darba ltqajt ma' Silvio Vella qed lu u rajt ir-riżultati kif huma, qed lu kważi kważi qed nitħarreġ nibna nittrenja u niġi nilgħab. Qed lu tu niċċas niġi, naf li huwa diffiċli ta' ġifieri. Imma iva, il-klabb baqa' f'qalbi, ġew minn kien li mort mal-Marsa mort mal-Mosta u kif qed lek diġà laqgħuni ħafna, però ir-Rabat hu xi ħaġa parti li huwa pajjiżi. L-ambjent li joħolqu rabtin u l-imħabba li hemm għall-klabb huwa kbir. Jiena iva nibqa' nissapporta r-Rabat omri kollu, jiġri x'jiġri, u min jaf jiena qatt ma ngħid qatt, però bħalissa diffiċli forsi nidħol xi ħaġa ta' coaching jew, però l-qudiem min jaf. Nħalli mistaqsijat min jaf. We'll be right back.